Nhar it-tnejn li ġej fil-Parlament se titressa għall-ewwel qari emenda legali li biha se jiġu protetti saħħet jew ħajjet il-mara f'każ ta' komplikazzjonijiet fit-tqala. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-binja tal-Parlament mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg. Permezz tal-introduzzjoni ta' artikolu ġdid fil-liġi Maltija se tkun iċċarata l-pożizzjoni legali tat-tabib kuranti u tal-om f'ċirkostanzi fejn it-tqala twassal biex l-om tħabbat wiċċa ma' komplikazzjoni medika li tpoġġila ħajjita f'riskju jew saħħitha f'periklu gravi. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li għalhekk se tiddaħħal eċċezzjoni fil-liġi li tiċċara li meta l-professjonisti mediċi jaqblu li t-tqala jkollha tiġi terminata permezz ta' intervent mediku bilan li tiġi protetta s-saħħa ta' mara tqila. Din it-terminazzjoni ma titqies bħala rejat taħt l-artikoli rilevanti tal-istess kodiċi kriminali. L-għażla mhix jekk tgħix l-om jew tgħix it-tarbija. L-għażla hi jekk tgħix l-om jew jekk tmux l-om bit-tarbija wkoll. Għax jekk tmut l-om tmut it-tarbija. Ma ninsewix di, jekk tmut l-om tmut it-tarbija. Mela l-għażla li jrid jagħmel it-tabib. L-għażla li jrid tagħmel l-om flimkien mat-tabib hi jekk issalvax l-ħajja tal-om jew le. U allura fuq dik qegħdin nitkellmu. Id-Deputat Prim Ministru qal li din l-għażla normalment issir fix-xhur bikrin ta' tqala meta t-tarbija tkun ħajja, jiġifieri mhux aktar minn 24 ġimgħa ta' tqala, hekk kif wara 5 xhur tqala it-tarbija tkun tista' tgħix u ta' eżempju ta' meta din l-għażla tista' sseħħ. Jeżistu sitwazzjonijiet fejn huma diversi daw sitwazzjonijiet, pereżempju każijiet ta' kanser li jkollhom bżonn kura aggressiva u ta' malaj. Każijiet dawk li jissejħu ectopic pregnancy fejn jkun hemm tqala li qiegħda ssir fit-tubu mhux fil-ġuf tal-om pereżempju. Każijiet fejn ikun hemm teknikament jgħidula early rupture jew preterm rupture of membranes, jiġifieri fejn jinfaqa l-ilma kmieni ħafna waqt it-tqala. Jeżistu daw diversi każijiet u oħrajn fejn ikun hemm sitwazzjonijiet fejn l-om li tkun tqila jista' jkollha sitwazzjoni li tkun ta' periklu serju għal saħħitha jew saħansitra ta' periklu għal ħajjita. Il-Ministru Fearn qal li wara d-diskussjoni mat-tobba li jaħdmu f'dan il-qasam, il-Gvern fassal din l-emenda sabiex ma jkun hemm l-ebda xkil floti tal-kura neċessarja lill-om u għamilha ċara li kull liġi li kien hemm fis-seħħ dwar terminazzjoni ta' tqala li ma taqax taħt l-artikolu l-ġdid se tibqa' fis-seħħ. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li l-Gvern se jara li jneħħi kull forma ta' biża' fost il-professjonisti mediċi ta' pajjiżna milli jsalvaw il-ħajjiet. Avvenimenti u ċirkostanzi li ġraw fl-aħħar żmien uraw il-bżonn li jsir intervent leġislattiv li huwa neċessarju biex inkunu ċerti li l-professjonisti mediċi tagħna nkomplu jagħtu l-aqwa servizz lill-pazjenti tagħna mingħajr ma jkollhom ebda forma ta' biża' li jistgħu jkunu esposti legalment. Għandna nneħħu kull forma ta' dubju li b'xi mod jew ieħor jista' jnaffar jew ixekkel dik is-serenità professjonali ta' professjonist mediku milli isalva l-ħajjiet. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li l-Gvern ma jibżax jindirizza realtajiet differenti. Dan hu gvern li għal darb'oħra qed juri kif ma jibżax jindirizza realtajiet li hawn qudiemna u din ir-riforma hija turija ċara kif lesti naġixxu kull fejn hemm bżonn. Mhux l-inqas fejn jidħlu riformi importanti fejn bil-leadership tal-Prim Ministru qed inkomplu naħdmu biex nimmodernizzaw pajjiżna. Ġimgħa wara li jitressaq l-ewwel qari ta' din l-emenda legali, fil-Parlament imbagħad mistennija tibda d-diskussjoni fl-istadju tat-tieni qari dwar dan is-suġġett.